kien Sister Teresa nilqek għal programm ieħor sejjer inħejjilkom post fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, il-kelma li għandna riflessjoni tagħna llum tal-wix beżakom ta' hija is-salib. Dawn il-ħsibijiet se naqsamhom għax inħoss li Alla jrid itina dan ir-rigal li nifmu il-valur tas-salib. U naħseb li dan li se nirriflettu jaqbel ħafna ma dak kollu li ġajedna. Għax hekk għandkom amment fl-aħħar programm tkellimna minn Kana u l-Golgota, mit-tieċ u mis-salib, miċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja preżenti għal ċelebrazzjoni oħra tal-ħajja, is-salib, l-unika ċavetta li twaslek għal-rebħa dejjima. Ekku ejjew naraw Ġesu Kristu dan il-maħbub tagħna li qalilna sejjer inħejjilkom post xi jrid jallimna permezz tal-lezzjo divina li se nagħmlu llum. Jien se naqra s-silta minn San Mark kapitlu 8 versi 27 sa 33. Telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mixjin id-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? Wiġbu qalulu Ġwanni il-Battista, oħrajn qed jgħidu Elija, oħrajn wieħed mill-profeti. Immintom, staqsihom, intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu, inti il-Messija. Imbagħad arudnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu. U beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bien il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisien il-kbar u l-kittiba joqtluh, imma wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda dar ħares ħarsa lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru u qallu itlaq minn qudiemi xitan. Għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla imma f'dawk tal-bnedmin. Jekk aħna żissemmija ma nkunux konvinti li dan id-diskors ta' Sidna Ġesu Kristu irrid iwassalna biex bħalma l-qudiem wassal lil Pietru għall-istqarrija tal-ħajja, għall-istqarrija tal-ferħ, allura maħniex konvinti li Ġesu Kristu ġie biex inissel f'ħajjitna is-saltna tiegħu. U propju din is-silta li għadni kif qrajt trid turina l-qabża ta' kwalità li lejha għandna nħarsu jien u int meta naħsbu fuq il-konverżjoni vera tagħna. Illi jekk irrid inħares lejn il-kwalità ta' konverżjoni li suppost qed nitlob lil Ġesu Kristu jtini, jien ma nistax ngħaddi mingħajr din is-silta fejn għandna it-tħabbira ta' tbatija, id-dikjarazzjoni tas-salib. U wara l-iva li jienu diġà tajna lil Ġesu Kristu biex nimxu warah. Imbagħad tiġi l-iva wkoll fil-mument tat-tiġrib, tat-tempesta. Tiġi l-fidi fil-mument tal-problema, tad-diffikultà. U din tpoġġini f'konfront ma' dan id-diskors li jiena nsejjaħlu id-diskors tas-salib. Meta San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lill-Korintini mur jgħid il-predikazzjoni tas-salib ibluha għal dawk li jintilfu u hija qawwa ta' Alla għal dawk li jsalvaw. Hawn San Pawl rid jurina li mingħajr is-salib m'hemmx salvazzjoni. U m'hemmx salvazzjoni jfisser m'hemmx ħajja. La m'hemmx ħajja m'hemmx inbit, m'hemmx entużjażmu, m'hemmx paċi fil-qalb, m'hemmx tranquillità fis-sitwazzjonijiet li jiena inkun ninsab fihom. Anki jekk ikunu sitwazzjonijiet ibsin biex niddiġerihom ġo fija, jekk ma jkunx hemm din ir-rabta, din ir-relazzjoni mas-salib ta' Ġesu Kristu. Għaliex kus salib eżis semmija, basta ma nkunux ġibni aħna bidejna, huwa marbut mas-salib ta' Ġesu Kristu u marbut allura mas-salvazzjoni li Ġesu Kristu irid itini. U marbut mal-ħajja li Ġesu Kristu jrid idewwaqni, marbut mal-paċi, mat-tranquillità, mal-kuntentizza tal-ħajja tiegħi, jekk jiena però nara finħares lejn is-salib bl-għajnejn tal-fidi. Fin is-silta li għadna kif rajna, San Pietru l-ewwel jidher li qed jirrifjuta dan id-diskors tas-salib. Żgur li ma jkun qatt mallem li jiġrilek hekk.
U Ġesu jagħmillu din it-twissija ibsa ħafna. Itlaq minn qudiemi ja xitan. Kelma li Ġesu Kristu ma qala lil ħadd, lanqas lill-ikbar midneb, lanqas lill-ikbar ipokrita, lanqas lill-iskribi u l-Farizej. Itlaq minn qudiemi ja xitan. Jassoċja lil Pietru wieħed mill-maħbubin tiegħu, anzi lil dak li fuqu se jefda l-Knisja tiegħu max-xitan. L-ewwel għandna dan ir-rifjut ta' Pietru li ma jridx jaċċetta u jiddiġerixxi d-diskors dwar id-tbatija u s-salib li beda jkellmu fuqhom Ġesu Kristu. Imbagħad il-qudiem nafu veru li jsir apostlu kbir, isir il-martri anzi isir il-qaddis. Eżis semmija biex tenna nirriflettu aħjar din is-silta li għadni kif rajt, se naqsamha f'żewġ partijiet. L-ewwel parti għandna l-mistoqsija ta' Ġesu min jgħidu n-nies li jien. Id-disċipli jiġbuh Ġwanni, Elija, jew wieħed mill-profeti. Immintom saqsihom, intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru kif rajna u qallu, inti l-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu. It-tieni parti għandna d-diskors ta' Ġesu dwar is-salib u r-reazzjoni kif irreaġixxa Pietru quddiem dan id-diskors. U beda jallimhom fuq li kien meħtieġ ibati ħafna joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu ċanfru itlaq minn qudiemi għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla, imma f'dawk tal-bnedmin. Dawn huma ż-żewġ taqsimiet eżis semmija li nixtieq li ntuhom importanza għax jiswew ħafna għal ħajjitna. Għalfejn naqsmu l-kelma tal-Vanġelu flimkien? Dan nagħmluh biex ikollna kuntatt iktar ħaj ma' dil-persuna ta' Ġesu Kristu. Għax meta taqsam il-kelma ma tkunx qed tagħmel ħaġa oħra ħlif tfittex li jkollok dan il-kuntatt ħaj miegħu. Ekku meta taqra u terġa' taqra ifisser li inti bilanċ biex ikollok dan il-kuntatt ma' Ġesu. Meta inti tikkuntenta tajtu iva ma fimx u tibqa' dej ifisser li inti m'intix qed tfittex dan ir-rapport ma' Ġesu. Issettilkom illi meta naqsmu l-kelma naqsmuha biex niġu f'kuntatt iktar ħaj ma' Ġesu Kristu. U l-bidu ta' din il-kelma llum tgħidilna li Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħura ta' Ċesarija ta' Filippu. Ejjew bl-immaġinazzjoni tagħna immorru nimxu miegħu u naraw xi jrid jallimna. Ċesarija ta' Filippu x'żona kienet? Li nafu illi kienet żona pagana, żona li kienet taqgħu tuqqu minn l-għajdut dwar Ġesu Kristu u mill-mirakli li kienu jgħidu qed jagħmel. Kienet żona illi żgur lil Ġesu Kristu ma kinux jafuh. Imma Ġesu Kristu għadda minn hemmhekk għax biex tgħaddi għax-xaqliba l-oħra trid bil-fors tgħaddi minnha. Li jinteressana hu li dan kien post pagan u li ftit li xejn kien jinteressom Ġesu Kristu. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex Ġesu qatt ma tkellem fit-tul mal-Apostli daqskemm tkellem tul din il-mixja. Hemm ħafna mumenti meta tkellem mal-Apostli Ġesu, però dejjem kien ikun hemm folla nies. Hawnhekk qed jitkellem mal-Apostli weħedhom u ta' speċjalist li kien Ġesu induna illi xi wħud mill-Apostli fosthom Pietru kienu qegħdin jinteressaw ruhom fid-diskors li qed jgħid. Tant kienu qegħdin tranquilli li Ġesu beda d-diskors u bikkonkludih. Mhux beda d-diskors u mbagħad kif soltu jiġrilu iħarbtulu d-diskors għax ikun hemm min ikollu bżonn ta' xi miraklu jew xi ħadd li qed jistaqsi għall-għajnuna. Beda d-diskors u komplih għax kien tranquill u l-Apostli kienu attenti ħafna. Eżis semmija. Taħsbu li Ġesu kien jibati bir-rispett uman meta għamel din il-mistoqsija min jgħidu in-nies li jien? L-ewwel nett x'inhu r-rispett uman? U li jiena nieħu gost inkun naf in-nies x'jgħidu fuqi, x'jaħsbu dwari u tħossok gratifikat jekk inti dak li jgħidu n-nies huwa dak li inti taħseb fuqek innifsek, bosta drabi ma jkunx. Imma l-ħażin fir-rispett uman hu meta inti tistrieħ wisq fuq dak li jgħidu fuqek u taġixxi per konsegwenza. Mhux dejjem dak li jgħidu fuqek ikun minnu. Konna minna programm sħiħ dwar dan. Meta Ġesu Kristu eżis semmija saqsa din id-domanda in-nies jgħidu fuqi, żgur ma milix biex jikkondizzjona lilu nnifsu.
imma għaxriet iwassalhom għal realtà ħafna iktar diffiċli u imbarazzanti lill-apostli. Ejjew nirriflettu ftit. Smajna li n-nies diġà qegħdin jarfu li Ġesu għandu x'jaqsam ma' Alla għax semmew Ġwanni, Elija, profeta, huma nies li kulħadd kien jaf li kienu f'relazzjoni mal-Alla. Mela n-nies diġà taf li Ġesu Kristu għandu relazzjoni mal-Alla. Imma Ġesu jagħmel domanda illi bija jimbarazza lill-apostli tiegħu. Hekk qed jgħidu n-nies, imma intom min tgħidu li jien? Lilek li qed tisma' Ġesu illum, qed isaqsija lilek. Min tgħid illi jien għalik? X'se twieġeb? Tafu? Min hu sew għalik? Mhux tallimt forsi fit-teoloġija u lanqas li qrajt f'xi ktieb jew li smajthom jgħidu fil-laqat li forsi tmur. Imma fl-esperjenza tiegħek bħala nisranija, Ġesu Kristu min hu għalik? Forsi kien hemm żmien li mxejt fuq il-passi tiegħu tant kont imħeġġa. Imma min hu illum għalik Ġesu? Importanti ħafna il-mod kif twieġeb int għalik innifsek bla ma tikkondizzjona ruħek ħaddieħor kif ħajirrispondi. Smajna kif wieġeb Pietru fil-bidu. Inti l-Kristu, inti il-Midluk. Il-Midluk huwa dak illi Alla tefa' għajnejh fuqu u għażlu, anzi afdalu fidejh missjoni biex iwettaqa bl-imħabba u bl-entużjażmu bħalma jagħti lili u lilek missjoni x'inwettqu. Dik il-missjoni ma rridu nwettqu mhux missjoni oħra li toħlom biha int, dik il-missjoni li jafdalek fejn qiegħda issa fil-preżent. Il-Pietru taħ il-missjoni biex ikun il-kap tal-Knisja. U dik il-missjoni lil Pietru tal-Ġabu, lil Ġwanni, lil Tumas u lanqas lil Mattew. Mattew forsi kien l-iktar wieħed intelligenti ma tajiex lilu. U din id-dikjerazzjoni kienet importanti fuqhom Pietru. Għal raġuni li Pietru kellu jkun l-iktar wieħed midluk fost ħabu d-disċipli. Kienet se tiġi avdata fidejh realtà illi hu kellu jkun xhud ta' xi jfisser is-salib ta' Kristu. Kif irridu aħna wkoll inkunu xhud tas-salib li Kristu jafda anki fidejk u fidejja. Pietru però ma' żmien u bl-esperjenza tiegħu induna li jekk irid il-ħajja irid jiksibha biss mis-salib. Pietru jgħidlu, inti l-Kristu, inti dak li ġejt midluk u magħżul, moti missjoni minn Alla. U din il-missjoni hija dik li aħna se nirriflettu fuqha fit-tieni parti. X'missjoni kellu Ġesu Kristu avdata fidejh mill-missier? Isimgħu lilu stess jirrakkunta x'inhi vers 31 u beda jallimhom fuq li kien jeħtieġ li bien il-bniedem ibati ħafna ikun miċħud mill-anzjani joqtluh imma wara 3 ijiem iqum. U hawnhekk tħawdu l-apostli għaliex? Għax huma dejjem kellhom f'moħħhom li bien il-bniedem ma jistax ibati. Għaliex ma jistax ibati? Għaliex anki l-profeta Daniel kapitlu 7 versi 13 u 14 meta jitkellem fuq bien il-bniedem imur jgħid li dan għandu jiġi fil-glorja. Bien il-bniedem fl-Antik Testament insibuh dejjem assoċjat mal-glorja, mal-rebħa, mal-ħajja. L-apostli staġbu qalu kif issa Ġesu qiegħed jallimna li kien meħtieġ li bien il-bniedem ibati ħafna joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Din ħawdithom lill-apostli u tgerfxu meta Ġesu Kristu beda jippreżenta id-diskors tas-salib b'dik il-konvinzjoni li jeħtieġ li bien il-bniedem ibati. Jeħtieġ kif? Kulħadd jgħid li bien il-bniedem se jiġi fil-glorja, kulħadd ħajiċċelebra r-rebħa tiegħu, kif dan jiġi jagħmel diskors kompletament ġdid. Id-diskors tas-salib, miċħud maqtul u fit-tielet jum jirbaħ il-mewt. U għalhekk kif smajna Pietru jaqaf dik ix-xibka u jmur joħroġ b'dik l-isparatura kbira. Ma jkun qatt li jiġrilek hekk. Dejjem tkellmu li bien il-bniedem se jkun fil-glorja u int qed tħabbar il-mewt, ma jkun qatt. U Ġesu imur bl-istess vjolenza, bl-istess saħħa u enfasi jgħidlu itlaq minn qudiemi ya xitan lil Pietru.
Għaliex Ġesu juża din il-kelma b'daqshekk violenza? Għaliex jekk hemm xi ħadd li jrid jikkumbatti l-ħajja huwa propju x-xitan. Jekk hemm xi ħadd li jrid iħarbatlek ħajtek, jisraqlek l-entużjażmu, jisraqlek il-paċi minn qalbek, jisraqlek il-ħajja tat-tieġ u propju x-xitan. U jekk tixxierek fir-raġunamenti u tkompli mal-argumenti u tixtieq dak li jixtieq ix-xitan, allura jfisser li inti ma tridx il-ħajja lilek innifsek. U r-responsabilità ta' Pietru kienet ħafna ikbar mir-responsabilità tiegħi u tiegħek, għax Pietru kellu jkun il-ġebla tal-Knisja tiegħu. U jekk din il-ġebla ma tridx il-ħajja lill-oħrajn, jekk din il-ġebla ma tridx l-entużjażmu lill-oħrajn, jekk din il-persuna se tikkumbatti s-salib, jekk dan ġara fl-għowda l-ħadra, x'se jiġri fin-nixfa? Jekk dan Pietru diġà qed jikkumbatti d-diskors tas-salib u qed iħares biss lejn il-mewt, il-qerda, lejn is-solitudni, lejn in-nuqqas ta' paċi illi jħoss min qiegħed imdawwar bis-salib. Jekk Pietru qed iħares b'dan in-nuċċali, xi knisja se jkollha Ġesu Kristu? Kieku Pietru ma kellux din id-doċċa kiesħa minn Ġesu Kristu, illi żgur ħassa ħafna Pietru jgħidlu quddiem sħabu itlaq minn qudiemi ya xitan. U dik baqgħet berrem f'moħħu li dak id-diskors li qal Ġesu Kristu u li qed jirrepetih darba, darbtejn, tlieta, ifisser xi ħaġa li Pietru kien għadu ma femx. Eżis semmija, ejjew nagħmlu waqfa mużikali fejn nisimgħu din is-silta verament sabiħa. Lose yourself in me. Eżis semmija, il-frażi li qal Ġesu lil Pietru ġalitu jinduna li hemm xi ħaġa li hu ma fehmx. U għalhekk alla kultant jgħaddina minn ċerti momenti li forsi biex nibqgħu niftakruhom u niftħu għajnejna, forsi għandna bżonn li jkollna min jgħidilna b'mod goff, b'mod violenti itlaq minn qudiemi ja xitan. U forsi dik l-espressjoni li ħadd ma qalilek qatt ma smajta, forsi dik tibqa' tewdem f'widnejk. Allura tgħid biex qalili allura sinjal li hemm affarijiet li jien m'iniex narhom sew. Ġesu Kristu kien trasparenti. Ġesu Kristu xandar il-veru meta qal jiena t-triq il-verità u l-ħajja, ma qalx sempliċement espressjoni. Meta qalek lil Pietru qisu rid jgħid jiena l-verità qed ngħid. U jekk Pietru qed jiżbalja jiena ngħidlu Pietru itlaq minn qudiemi ja xitan, għax li qed tgħid
mhuwiex ġej minn Alla. Fil-fatt qallu, meta inti weġġibt inti l-Messija li bent Alla l-ħaj, jien għedlek Pietru dan mhux id-demm u l-laħam li jurik dan imma Alla l-missier urik min jien. Immissa leħej, issa id-diskors tas-salib mhuwiex iktar Alla l-missier li qiegħed jgħidlek dan id-diskors, imma qed tħalli x-xitan jilgħab bik. Għaliex ix-xitan ma jridx il-ħajja fik u int għandek responsabilità ta' ħaddieħor jekk ma jkunx hemm il-ħajja fik, mhux se jkun hemm il-ħajja fl-oħrajn. Dan il-kliem qed jgħidu lilek u lili llum. Jekk jiena bħala nisranija m'għandix l-entużjażmu, m'għandix il-paċi u s-serenità f'qalbi, ma nistax indakkar lill-oħrajn, ma nistax fil-komunità, fil-parroċċa, fil-familja tiegħi noħloq l-entużjażmu. Jeħtieġ jien tant inkun entużjast fil-ħajja tiegħi li nista' ndakkar lill-oħrajn għax bħalma jistgħu jittieħdu mid-gergir tiegħi, mill-mewt tiegħi, mis-solitudni tiegħi, mid-dnub tiegħi, jittieħdu bil-wies iktar mill-entużjażmu tiegħi, mill-imħabba tiegħi, mill-ħajja tiegħi. U għalhekk kien ħafna preokkupat Ġesu Kristu fuq Pietru. Verament lil-ħadd ma qala dik il-kelma goffa Ġesu Kristu. Imma għaliex lil Pietru ħabbu kien jaf kemm hu dajjef u jekk wasal semmek min jaf x'kien jikkombina iktar kieku ħallih u ma skussaħx waħda kbira. Ħafna drabi eżis semmija, għandna bżonnhom aħna wkoll ċerti skussaturi. Għalhekk kien daqshekk gof Ġesu Kristu għaliex Pietru kien għadu ma fehmx li dak li bent Alla, dak bin il-bniedem, dak Ġesu Kristu huwa l-immaġni illi permezz tiegħu Alla jrid jikkomunika l-ħajja, jrid jikkomunika s-salvazzjoni. Isu jrid jgħidlu Pietru inti m'intix qed taħsibha bħalma jaħsibha l-missier. Il-missjoni li bagħtni nagħmel il-missier hija propju din illi jekk iż-żerrija ma tmutx ma tagħtix il-ħajja. U l-mewt tagħna irridu niksbuha permezz ta' dan id-diskors tas-salib. Jeħtieġ nifhmuha eżis semmija li l-ħsibijiet ta' Alla għalija mhumiex l-istess ħsibijiet tiegħi. Jekk forsi għandi proġett fil-ħajja tiegħi li naħseb li se nimxi l-qudiem bihom, se nkun maħbuba, se nkun smata, jaqbilli niftakar li il-pjanijiet tiegħu huma ferm differenti mill-pjanijiet tiegħi. U għalhekk m'għandi qatt nindaħal fil-pjanijiet ta' Alla. Hemm episodju ħelu ħafna jirrakkuntaw wieħed mill-Midrash Lut illi meta Ġuseppi sar jaf illi Marija Santisma kienet qed iġġib it-tarbija f'Ġufa, San Ġuseppi inkwieta però ma żarda jgħid il-ħadd bl-inkwiet tiegħu. Marija kienet qed tara lil Ġuseppi inkwetat imġarrab ħożbien u kien hemm xi ħadd lil Marija qalilha, Marija, inti jekk verament tħobbu lil Ġuseppi għax ma tgħidlux ċaru tont, isma' Ġus, ara ma toqgħodx tinkwieta ta' jimma mortlok ma' ħadd, dan l-Ispirtu Santu li ħadem fija. Isimgħu din l-espressjoni eżis semmija. Marija twieġeb, min jiena jien biex nindaħal bejn il-pjanijiet ta' Alla u Ġuseppi? Jekk dan huwa l-pjan ta' Alla, mela għax ma jgħidlu xu lil Ġuseppi, mela ngħidlu jien. Mela, meta jiena nsib ruħi f'ċerti ċirkostanzi madwari, il-pjanijiet tiegħi fallew, mewt, mart u problemi oħra, min jiena biex nikkritika u nindaħal fil-pjanijiet talla, dik biċċa xogħol tiegħu mhux tiegħu. Allura x'nagħmel jiena? Tobdi, taċċetta u jekk inti tagħmel dan, fik se jkollok il-ħajja. Jekk trid kontinwament tikkontesta ssaqsi għaliex u kif u għax li mhux il-dik allura qed tindaħal fil-pjanijiet Alla. Allura jew ma temminx dak li Alla qiegħed jinseġ u qiegħed jaħdem fik għax taħseb il-pjanijiet tiegħek taf kif għandek tittek il-jom, jew inkella se nħalli lil Alla. U n-nisrani li beda l-mixja tal-konverżjoni l-ewwel ma jrid jagħmelu li joqgħod bi kwietu, li jagħti ċans lil Alla iwetta il-proġetti tiegħu fih. Tgħidli għax ilni nitolbu,
Għada ma ġietx is-sija tiegħi għalilhom Ġesu, pjanijiet tiegħu dawn. U id-diskors li jkun qed jagħmel Alla miegħi u miegħek. U propju l-istess diskors tas-salib. U żgur li tħossha jibsa t-tela tal-Golgoda. U żgur li tħosshom jinfdulek qalbek l-imsiemer tas-salib. Però kien jeħtieġ li bien il-bniedem jgħidulhom Ġesu lill-Apostli u illum qed itennija lilek u lili li jkun miċħud mill-anzjani u l-qassisin joqtluh imma wara 3 ijiem jerġa' jqum. Il-qudiem l-Apostli fehmuha sew u San Mark jisħaq ħafna li l-missjoni ta' bien il-bniedem ta' Ġesu Kristu, jiġifieri l-ħajja tiegħu ir-rebħa tiegħu kellha tkun il-Golgota. Importanti imma, mhux waqaf hemm imma jgħid wara 3 ijiem jerġa' jqum. Mas-salib semmija dejjem hemm assoċjata r-rebħa. U gwajjalina jekk aħna naħsbu biss fis-salib ta' Ġesu Kristu. Kien hemm karriera fejn meta jkun żmien ir-randan speċjalment dejjem naħsbu fuq il-passjoni ta' Ġesu Kristu u dejjem nibqgħu fuq is-sofferenza u d-delużjoni u qatt ma nassoċjaw id-batija mal-qawmien. Teoloġikament din kienet żbaljata ħafna meta aħna ma konniex nassoċjaw id-batija mal-qawmien. Ġesu Kristu u l-kurċifis ma nistgħux nikkonċepuh biss fuq is-salib fuq il-Golgota. Imma rridu naraw u nemmnu fih anke fil-qawmien, fir-rebħa illi huwa għamel fuq il-mewt. Eżis semmija anke l-missjoni tiegħi, ir-rebħa tiegħi bħal Ġesu irrid nakkwista mit-triq tal-Golgota, mis-salib. Għandi xi ngħid ma tal-familja, ma żewġi Marti, ma xi ħadd fuq il-post tax-xogħol, ma rridx naqalihom huma nsertaw daqsi gwappi. Ma tridx taqalihom, it-triq eżis semmija tal-Golgota hija jibsa li tiltaqa' fi triq insejra l-vant u l-għadu l-punent, tifraħ forsi bil-qattusa, imma ta' parsi ma tindunax li din l-oħra għaddejja minn ma ġembek hija tbatija. Bħal meta hija tbatija dak li Ġesu Kristu hija jgħidlek. Jaqaf selmila, ara għandix bżonn xi ħaġa. Tibqa' xonqok dritt, tħallix is-supervja tirkbek, ċedi. U inti ċedi. U niggarantilek jien, mhux wara 3 minuti imma wara 3 passi niggarantilek jien li tħoss il-ferħ tal-qawmien. Tħoss il-ferħ tal-qawmien. Nitolbu bil-ħerqa lil-mulejjek u semmija biex itina l-erf qaddis tiegħu ħalli nkunu kapaċi naċċettaw is-salib u x'inhu. Għax jekk ma taċċettax is-salib hija uħti, ifisser li inti m'intix qed taċċetta l-ħajja. U jekk m'intix qed taċċetta l-ħajja, tajjeb li llum taħsibha bis-serjetà u tiddeċiedi. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.